resurrexi et aducte cum sum. Alleluia. Osuisti super me. Manum tuam. Alleluia. Alleluia. Qari mill-Evanġelju Mqaddes skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil Nikodemu: ħadd ma tela s-semaħ li f'bin il-bniedem li niżel mis-sema. U kif Mosè refa' s-serb fid-deżert, hekk jeħtieġ li jkun merfuħ bin il-bniedem biex kull min jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem. Għax Alla hekk ħab lid-dinja li tal l-Ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Għax Alla ma bagħatx lill-Ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja, imma biex id-dinja ssalva permezz tiegħu. Il-kelma tal-Mulej. Dan il-ħadd li qegħdin niċċelebraw flimkien l-eżaltazzjoni tas-salib, l-Evanġelju li toffrilna l-Knisja huwa skont San Ġwan. U jibda b'dan il-vers. Ħadd ma tela s-sema, jgħidilna Ġesu, li f'min niżel mis-sema bejn il-bniedem. U bħalma qolla Mosè is-serb fil-barr, hekk jeħtieġ li jitwolla bejn il-bniedem. Ġesu juża l-istorja ta' meta Mosè fid-deżert għamel serb tal-bronz u arbolaħ. Din l-istorja fejn insibuha? Din l-istorja nsibuha fl-ktieb tan-Numri kapitlu 21 u mbagħad għandna referenza għalija fit-tieni ktieb tar-Rejiet. L-istorja x'tgħidilna? L-istorja tgħidilna ta' meta il-poplu ta' Alla telaq minn Ġebel Ħor mat-triq tal-Baħar l-Aħmar biex idur mal-art ta' Edom. U b'din it-triq donna kienet twila u stramba, il-poplu iddejjaq u beda jgerger malla u ma' Mosè. Ekku, f'din is-sitwazzjoni ħafna min-nies ġew migduma minn srib b'velenu li jaħraq u minħabba fekk mietu ħafna nies. Ir-rakkont ikompli jgħidilna li il-poplu fehem li ġralu hekk minħabba li kien gerger kontra Alla u Mosè. Il-poplu kien dineb. Imbagħad urew indiema u Mosè għamel serb tal-bronz u poġġeh fuq arblu. U kull min kien ikun migdum u jħares leħ, naturalment b'indiema, kien ifer. Dan x'ifisser? Dan ifisser li l-indiema vera mhix kwistjoni li sempliċement jiddispjaċik, imma b'responsabbiltà tħares sewwa lejn l-azzjoni tiegħek, tifli u taraf id-dnub li għamilt u l-konsekwenzi tiegħu. Ikompli jgħidilna Ġesu hekk jeħtieġ li jitwolla bejn il-bniedem. Mela, din l-azzjoni x'inhi hija sinjal u l-bidu ta' kull qdussija għax Ġesu għalih innifsu jgħid li hu meħtieġ li jintrefa bħal dak is-serb li Mosè olla fuq arblu biex jissalva lil min kien dineb. Fil-każ ta' Ġesu ikun merfuħ kellu jfisser jintrefa permezz tas-salib. Hawnhekk interessanti il-verb merfuħ juri li s-sagrifiċċju fuq is-salib kien neċessarju. Imma Ġesu Kristu għata din in-neċessità mhux bħalli kieku ma kienx hemm x'tagħmel, imma għaxra li din in-neċessità hija imnisla fl-imħabba infinita
ta' Alla. Jgħidilna Ġesu biex kull min jemmen fih ikollu il-ħajja ta' dejjem. Jemmen f'Ġesu Kristu li ben Alla l-ħaj fuq is-saliba. Ir-reliġjon tagħna qabel ma hija marbuta mal-kelma max-xandir hija marbuta mal-għajnejn, mal-ħars. Hija reliġjon ibbażata fuq l-inkarnazzjoni u inkarnazzjoni sofferenti. U min jemmen fl-inkarnazzjoni sofferenti tal-iben ta' Alla u wkoll jitolla ġala darba jiġi maqbud minn Kristu stess. Ikompletina l-Evanġelju il-kelmiet ta' Ġesu iva, Alla hekk ħabbi d-dinja li tal-iben tiegħu il-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx imma jkollu il-ħajja ta' dejjem. Din il-frażi hija biex ngħidu hekk memorabbli. Baqgħet infakra bħala dik il-frażi li tiġbor il-messaġġ kollu Kristjan dwar ir-redenzjoni, dwar il-fidwa. Hawnhekk il-verb fil-frażi li l-liben tiegħu x'jindika? Jindika li hawnhekk Kristu qed jirreferi għall-inkarnazzjoni storika tiegħu. U dan il-misteru jibda qabel kollox mill-qalb ta' Alla l-Missier u mbagħad liben b'imħabba pura jagħmel dak li jixtieq Alla l-Missier. Alla hekk ħabb lid-dinja li ta' l-liben tiegħu il-waħdieni. F'San Ġwan Ġesu jsejjaħ lilu nnifsu bin il-bniedem 12 darba. Imma issa hawnhekk Ġesu sabiex jisħaq aktar fuq ir-rabta li għandu mal-Missier bħala persuna divina veru Alla, issejjaħ lilu nnifsu mhux bin il-bniedem, imma l-iben tiegħu il-waħdieni. L-inkarnazzjoni tal-iben ta' Alla ma kienx tfisser biss li Ġesu jaqsam magħna in-natura umana tiegħu, imma li jaqsam magħna l-ikbar misteru, dak ta' Trinità qaddisa. Il-misteru tal-imħabba infinita u inkonċepibbli li teżisti f'Alla Trinità, dik l-imħabba qaddisa li tgħaddi bejn il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Din l-imħabba trinitarja ma tibqax interna, ekku bejn il-Missier u l-Ispiritu Santu, imma bl-inkarnazzjoni issir don uniku barra mit-Trinità qaddisa. U dan jindika naġġenejt ċertament dak il-verb ta'. Ekku, dan il-verb juri ċar li Alla tagħna l-aktar don għażiż li għandu. U taħ għax minkejja il-miżerja tagħna u jafdana tagħna li l-ibnu sabiex nieħdu ħsiebu. U aħna lil dan l-iben divin waħdieni ħabbejnieh l-ewwel f'Ommu Marja u mbagħad f'San Ġusepp u fid-dixxipli kollha, imma sallabnieh ukoll. U hawnhekk tidher l-imħabba ta' Alla għalina li dan l-iben waħdieni għażiż għad għall-moħħrija kollha tagħna u fl-aħħar talab lill-Missier aħfrilhom għax ma jafux x'inhuma jagħmlu. Il-Missier tagħna lill-ibnu u ibnu għall-fidwa tagħna baqa' ubbidjenti sal-mewt tas-salib. Mela, inħarsu lejn il-kurċifiss mhux biex nikkontemplaw id-dibatija fija nnifisha, jew li iġġalna is-sofri id-dibatija, imma biex nikkontemplaw il-purità tal-imħabba tal-iben lejn il-Missier u lejn l-umanità kollha. U f'dan is-sens allura biss is-salib ta' Kristu huwa sublimi. Id-dnub ma jinħafirx billi wieħed iħares leħ, imma billi wieħed jindem u jidħol f'esperjenza ta' safa, ta' purità, ta' trasparenza, ta' verità. Il-lut fil-deżert ma salvawx sempliċement billi qagħdu jiskantaw lejn dak is-serb li gidimhom, imma billi nidmu u ppurifikaw ruhom. U billi għadu imbagħad għall-Patt tas-Sinaj. Ekku koll aħna din sara mhux sempliċement inħarsu lejn id-dibatija ta' Kristu effett tad-dnub tagħna,
Imma fih irridu naraw il-purità tal-imħabba li bija ħabb Kristu li l-missier Alla u lilna l-kull bl-ebda eċċezzjoni. Hekk jellimna San Pawl fl-ittra tiegħu lir-Rumani kapitlu 10 bil-qalb wieħed jemmen u jikseb il-ġustizzja u biex xoftejn wieħed jistqar u jkollu s-salvazzjoni. Jidinna Ġesu biex kull min jemmen bih ma jintilifx imma jkollu il-ħajja ta' dejjem. Ekku, dan il-vers huwa infisser sewwa minn San Ġwan stess li jikteb dan l-Evanġelju meta fl-ewwel ittra tiegħu jgħid b'dan deret l-imħabba ta' Alla għalina billi Alla bagħat lill-Ibnu l-waħdini fid-dinja biex ikollna il-ħajja bih. F'dan qiegħda l-imħabba tiegħu li mhux aħna ħabbejna lil Alla imma hu ħabna u bagħat lill-Ibnu bħala debħa ta' maħfra għal dnubietna. U din l-imħabba ta' Alla għad-dinja mhijiex astratta, mhijiex flajru hekk Alla ħabb id-dinja. Imma din id-dinja hija murija fil-kelmiet biex kull min jemmen, ekku din id-dinja biex kull min jemmen. Ġifieri Alla jħobbna bħala Knisja waħda, imma jħobbna wkoll b'mod individwali. Ġifieri m'aħniex numri quddiem Alla, imma kull wieħed bil-personalità tiegħu, bir-ruħ unika tiegħu. Ġesu Kristu qed jingħata għal kull wieħed u waħda minna tal-bieraħ, tal-lum u ta' għada. Imma fuq kollox Ġesu qed jingħata għalina mhux għall-4 ijiem ħajja, sempliċement biex ikollna suċċess fuq dell-art, imma sabiex jagħtina il-ħajja ta' dejjem u din il-ħajja ta' dejjem tibda minn issa stess. Biex kull min jemmen jgħidilna Ġesu bih ma jintilifx. Ekku, fil-ħsieb tas-sinottiċi fil-ħsieb ġifieri ta' Mattew, ta' Marku u Luqa, il-mewt eterna hija maquda mal-Gehenna, ġifieri mal-kundizzjoni tar-ruħ fl-infern wara din il-ħajja fuq l-art. Mentri hawnhekk f'San Ġwan it-telfin etern huwa tal-ġisem u tar-ruħ minn din il-ħajja stess, minn fuq din l-art għax tgħix mingħajr fiduċja f'Alla, dak huwa l-infern. It-telfin tal-bniedem hija l-kundizzjoni katastrofika li tgħix mingħajr Alla, kundizzjoni li titfa' lill-bniedem f'telfin. Dan it-telfin huwa katastrofiku għaliex mingħajr il-fidi fl-inkarnazzjoni ta' Alla, il-bniedem jagħmel autodistruzzjoni, ifarrak lilu nnifsu. Għaldastant il-ħaq ta' Alla mhuwiex skonoxxut, imbiegħed, futuristiku, imma huwa marbut mal-fiduċja tagħna fl-inkarnazzjoni tal-Iben ta' Alla Ġesu Kristu minn din il-dinja stess, minn din il-ħajja stess. Il-moment eskatoloġiku, ġifieri il-moment tal-ġudizzju finali, ikun il-konfermazzjoni tal-erda tal-bniedem li ċaħat l-ikbar qatt ta' mħabba minn Alla. Bat jidilna Ġesu għax Alla ma bax lill-Ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja, imma biex id-dinja tkun salvata bih. Ekku, il-missjoni eterna tal-Iben fid-dinja hija oriġinata fl-imħabba tal-missier. Din il-missjoni ma trix l-erda tagħna l-bnedmin. U dan huwa determinat mill-frażi li tgħid Alla ma bagħatx l-Ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja. Il-kelma ħaq bil-Grek hija krina, u bil-ludi taqbel ma' xafat. Xi jfisser? Il-kelma ħaq tfisser tifret it-tajjeb mill-ħażin. Ekku, Kristu maqut barrieda tal-missier Alla xtaq jarana fid-dawl ta' mħabbu, tal-imħabba tiegħu, ta' mħabbtu. Kollha kemm aħna mingħajr eċċezzjoni ta' ħadd. U għalhekk għalkemm il-preżenza imdawla ta' Kristu awtomatikament tifret id-dawl midlam, Kristu ma ġiex biex jifridna imma biex jurina fid-dawl tiegħu is-sewwa u jaqgħadna fil-familja ta' Alla Trinità. Issa din il-missjoni għalkemm ġiet issiġilata darba għal dejjem fuq is-salib imma mhix ta' darba. Ġifieri mhix marbuta biss ma' dak li ġara 2000 sena ilu, imma hija azzjoni kontinwa. Ġifieri tmur lil hemm minn kull spazju u żmien.
għada għaddejja sa issa. Għax is-sagrifiċċju tiegħu fuq l-altar mhuwiex tifkira ta' darba, imma tifkira dejjem ħajja. Tifkira li tiġġedded u lilna permezz tal-fidi twellidna mill-Ispirtu f'bnedmin skont ir-rieda ta' Alla u mhux skont ir-rieda tal-ġisem. Resurrexi et aductecum sum. Alleluia. O subisti super me. Manum tuum. Alleluia.